Semp għal ħames darba taħt assessment pożittiv lill-Enemalta u l turnaround plan li aħna fassalna u qegħdin implementaw. E Ikkonfermaw koll t-tariffi jenu ħafna lill-ekonomija ta' pajjiżna u għaldaqstant kellom effett pożittiv fuq il-familji u n-negozji kollha. Ikkonfermaw koll l ħtijġa ko e ko tal-power station, il-ġdida fejn qalu li l-nija bżonn juża minħabba żieda fil kapacita u d-domanda tal-enerġija ġo pajizna jina kont kontent mod partikolari li l-SNP taw upgrade li l Malta f'dak li jindu samma management u governanza. Dan huwa ċertifikat importanti u jirrifletti u koll il-vizjoni li kellu dan il-gvern biex ġo l-Lene Malta jidħal il Electric Power bħala partners tijaw.